L-istorja li se naqra llum ġrat vera jew parzjalment vera u hija marbuta ma' dulluvju li kien seħħ f'Malta fid-29 ta' Novembru 2011 fejn kemm f'Ħaddingli fl-iskola fejn għallem jien u f'partijiet kollha ta' Malta kienet għamlet ħafna xita. L-istorja jisimha storja ta' ktieb. Kontilni aktar minn 50 sena ngħix f'foresta ma' sħabi bl-eluf, mhux wisq il-bogħod minn Nokia, belt imdaqsa ftit il-bogħod mill-belt ta' Tampere fil-Finlandja. Għodwa waħda jiena u sħabi bdejna nisimgħu ħoss veru stramp u newwieħi ġej mill-bogħod. U wara ftit bdejt nara lil sħabi il-kol imwerwrin. Waħda wara l-oħra jmilu bil-mod u mbagħad jinżlu bis-sabta mal-art. Jien twerwirt meta bdejt nara dan kollu u bejn ruħi bdejt naħseb li sijieti ma kienx wisq il-bogħod. Ma tantx domt naħsibha wisq għax zirr u dlonk spiċċajt mimduda mal-art ma' sħabi, imqaċta u maqtuwa darba għal dejjem mill-art tal-foresta li tant ħabbitni u żammitni ħajja. Għaddew xarejn u bqajt hemm fuq art il-foresta nitkellem ma' sħabi għalkemm konna qisna x'jaħna u spiċċajna tajbin għall-ħruq. Issa f'pożizzjoni mimduda. Iżda darba fost l-oħrajn gaffa enormi u trag daqsiex deru ġejjin jiġbruna. Ħaduna f'post u spiċċajna trietaq għax f'qasir żmien bidluna f'rombli kbar tal-karti. U wara li geżbruna sewwa, tefawna fuq vapur u ħaduna fi stamperija jisimha Penguin fl-Ingilterra. Hawn in-nies bdew jitkellmu lingwa stramba li qatt ma konna smajna qabel. Kienu qed jistampaw ktieb li kienu qed jaħsbu li kien se jkun infittex ħafna mit-tfal. Għalhekk kienu qed jagħmlu eluf ta' kopji bil-ħsieb li jbijawhom mal-erba' tirjieħ tad-dinja. Għax il-lingwa li bih kienu qed jistampawha kienet mifruxa sewwa. Sadattant fuq gżira żgħira f'nofs il-Mediterran eżatti, librar fl-ogħla skola sekondarja tas-Subien, fl-ogħla raħal kienet ifittex fuq l-internet biex jara jsibx xi erba' kotba ġodda forsi jħajjar aktar lill-istudenti jersqu u jużaw il-librerija li dan l-aħħar kienu trasferewa taħt il-livell ta' triq. Kien ordnalhom il-fuq minn 19 il-ktieb, kollha ġodda f'jamanti, u ħallas minn qabel għalihom. Ftit dew jaslulu d-dar, u l-librar beda jqiegħdhom bożza fuq l-imwejjed ġodda tal-librerija biex iħajjar lill-istudenti jittawlulhom forsi ma tafx kif tmisshom il-kurżità u jitħajru jisselfuhom bit-tama li jaqrawhom. Meta jkun waħdu l-librar kien joqgħod jitkellem mal-kotba tfal u żgħażagħ u anki dawk xjuħ li kellu u kien iħeġġiġhom biex jagħmlu ħilithom u jagħtu merħba lill-kotba ġodda li kienu se jidħlu fl-armata ta' kotba li kellu skjerati fuq l-ixkafef. Il-kotba li kien ordna kollha kienu waslulu ħlief wieħed. U dan kien l-iktar wieħed li kien qed jistenna. Kienu qalulu li xi drabi jittardjaw biex jaslu saħansitra anki ġimagħtej sħaħ. Meta ddew il-ġimagħtej u anki tlieta u l-ktieb baqa' ma wasalx, il-librar qabżitlu u bagħtilhom ittra elettronika u spjegalhom li l-iktar ktieb li kien qed jistenna kien għadu ma wasallux u talabhom biex jibatulu ieħor. Hawn il-librar kien bħal beda jifhem u jemmen f'wieħed mill-qwiel li l-allima tal-Malti kienu b'tant ħeġġa jgħalmu l-tfal tal-ewwel sena fis-solar ta' fuqu li min jixtri l-ħut fil-baħar jieklu jinten. Imma l-kotba kważi kollha kienu waslulu. Iżda dak l-imbirek ktieb baqa' ma wasalx. Mada mhux ma weġbuh u bla tlaqliq qalulu li se jbatulu ieħor. Mar id-darb qalbu mistrieħa
Iżda, oħroġ il-ħaġeb laqqas kien għadu rifes l-adba tal-bib ta' barra li l-ktieb tant mistenni b'10 jibsa u mgeżwer tajjeb kien jinsab f'gat u kważi mibluħ mill-kaxxa tal-ittri li mhux soltu tibla oġġetti ta' dak il-kobor. Il-librar beda jrotti slaleb. Kif jista' jkun li wasal daqshekk malajr? Bi kliem it-timbrat kien hemm miktub fuq quddiem mis-sent to Malaysia. Jiġifieri dal-ktieb kien dar nofs id-dinja, intbagħat il-Malajsja bi żball u mbagħad spiċċa fuq il-gżira f'nofs il-Mediterran eżatt. Mhux tab xejn damma ġej. Ara x-xalata għadda minna dal-ktieb. L-għada filgħodu, il-librar kellimhom lill-kotba u qalilhom bl-istorja kollha tan-naġa l-mitlufa li jinstabet. Qalilhom biex jagħtuh merħba speċjali lil dan l-ktieb meta kien se jġib il-ktieb wara tmiem il-ġimgħa. Meta wasal it-tnejn, il-librar ħareġ il-ktieb b'għoża mill-barzakka oranġi u bl-iswed li għandu u taħ post prominenti mal-kotba il-ġodda. Waħħallu l-istiker tal-librerija u daħlu fis-sistema tal-kompjuter u ingħata in-numru 1474. Wara li saret din iċ-ċerimonja, il-kotba kollha qabżu kollha bil-ferħ u taw merħba mistħoqqa. Fissrulu kemm kien ix-xurtjat li kien dar nofs id-dinja u kemm kien ix-xurtjat doppjament li ma messetux l-isfortuna li kważi messet lilhom li kienu se jispiċċaw marqin wara li l-art tal-librerija kienet imtliet bl-ilma kannella mid-dilluvju li kien niżel eżattament fuq l-ogħla raħal tal-gżira nhar id-29 ta' Novembru 2011. Uħud minnhom bil-kemm ħarġu barra mill-librerija għax ebda student ma interessa ruħu fihom. Iżda biex inisslu f'dal ħabib ġdid ftit ejra għalihom qalulu wkoll li huma mhux bħalu dakinhar tad-dilluvju kienu saru famużi għax kienu dejru fuq l-aħbarijiet ta' TVM flimkien mal-pniezel, skulturi u pitturi tal-Kamra tal-Arti tas-Sur Azzuppardi, filwaqt li hu kien għadu paxxut fil-kwartieri ġenerali tal-posta fi Kuala Lumpur fil-Malajsja. Tridu taraw x'ismu dan il-ktieb. U l-ewwel ktieb ġdid li daħal fil-librerija wara id-dilluvju. U dwar Percy Jackson u ibnu l-alla Ruman tal-ilmijiet u l-baħar Nettunu. Il-ktieb jismu Heroes of Olympus, The Son of Neptune ta' Rick Riordan. Tajt kombinazzjoni li Nettunu l-alla tal-ilma u l-baħar ħeles lil dan il-ktieb mid-dilluvju ta' 29 ta' Novembru 2011.